Aktar kmin illum wara nofsinhar id-deputat mexxej tal-Partit Laburista u l-Europarlamentari Eliksa Saliba żar numru ta' stabbilimenti lokali f'Taslima. Hawnhekk diskuta l-andament tan-negozji matul dawn iż-żminijiet ta' wara l-festi, hekk kif bħalissa u opportuna l-numru ta' skontijiet. Dawn l-iskontijiet li wħud minnhom ilhom għaddejjin mill-aħħar ta' Diċembru huma mod tajjeb kif issa n-negozji jattiraw lix-xerrejja. Fil-kumment ma' One News, Saliba spjega kif is-suċċess li raw in-negozji fi żmien tal-festi kien dak li kontinwament jimmotiva lil Partit Laburista li fl-aħħar mill-aħħar u l-Gvern li dejjem żammhom quddiem għajnejh permezz ta' numru ta' inċentivi. Fl-aħħar mill-aħħar dan huwa gvern li dejjem inċentiva lil ħaddiema u n-negozji. Inċentivajna l-ħaddiema u l-negozji fl-iktar żminijiet ta' inċertezza u ta' kriżi kif faqqet il-pandemija u anke wara bis-sussidi tal-fuels u tal-enerġija li kompliet twieżen lil dawn l-istabilimenti lil tant u tant investituri Maltin u Għawċin illi għażdu illi jkomplu jikbru u jinvestu. Kompla jgħid li għall-kuntrarju tal-oppożizzjoni li jiffukata fuq l-awsterità, il-Partit Laburista dejjem għażel li jgħin u jkompli jwieżen lill-familji u lin-negozji.